Tallatini bil-wienek kollok ġmil il-Malta għad ishtaqat għal-bwaħda t-nejn flimkien u ġejja u sejla tferraq il-mewġ bajdani u kbir mux darba b'tnejn tinqabat baħar qawwi u krudin mewweġ rajsa tagħna fuq baħar kaħlani u nir ta' kuljum nara kien ħirġa minn ta' Malta il-port il-kbir tofroq diretta il-mewġ bajdani għall-imġal ta' dex il-port kull filgħodu taħt idmirek it-tabbija tiegħek tmur tħodd. Il-gżejjer tagħna taxxa x'kien taqsam minn ġol fliku bejn xewqet il-edewa jarqu kull darba riedu dan kien fi żmien il-gwerra x'kien kont twettaq il-ħidma kont tiġi bombardjata tal-għabdu tkun il-vittma. Mewweġ dajsa tagħna fuq baħar kaħlani u nir ta' kuljum nara kien ħirġa minn ta' Malta il-port il-kbir tofroq diretta il-mewġ bajdani għall-imġar għawdex il-port kull filgħodu taħt idmirek it-tabbija tiegħek tmur tħodd. Mewweġ dajsa tagħna fuq baħar kaħlani u nir ta' kuljum nara kien ħirġa minn ta' Malta il-port il-kbir tofroq diretta il-mewġ bajdani għall-imġar għawdex il-port kull filgħodu taħt idmirek it-tabbija tiegħek tmur tħodd. Mewweġ dajsa tagħna mewweġ dajsa tagħna mewweġ dajsa tagħna